kelli l-aħħar 50 euro, ġifi kont lift il-pag, kont lift kollox għaddi l-50 euro di l-aħħar tama tiegħi. U di l-50 euro kont tellajta 30,000. Dan huwa Thomas mifsud li kien ilu mirkub mill-vizzju tal-lob għal 15-il sena. Ma' One News, Thomas, isem fittizju, semma kif il-kilba għall-imħatri waslitu biex jilab il-paga kollha u minkejja li bl-aħħar 50 euro li kellu rebaħ 30,000 euro, spiċċa labhom u tilifhom f'jumejn. Thomas qalilna kif l-età ta' 16-il sena għamel l-ewwel imħatra tiegħu fejn lab lira fuq partita futbol li rebħitu 10 liri. L-ewwel bet kont erbaħta. Kont labt lira jew żewġ liri nsejt xi dak l-ilma u dak il-ħin bdejt naħseb li jien nifhem ħafna fil-futbol u daħal jkun mezz biex naqla li żimgħa li ngħidulhom. Għal-bidu, Thomas kien jilab il-flus kull tmiem il-ġimgħa, madankollu il-vizzju rikbu. F'qasir żmien u mbagħad bdejt niftakar ikun hemm il-lob matul il-ġimgħa taċ-Champions League tal-UEFA dak iż-żmien u ftit bdejt nilab anke matul il-ġimgħa. U hemmhekk isu fejn bdejt inħoss l-ewwel effetti tal-lob. Xogħol dejjem irrida off fil-weekend u matul il-ġimgħa biex ikun hemm il-lob irrida off ukoll u bdejt nieħu pereżempju s-sik biex noqgħod nara l-futbol. Mhux konsegwenzi biss finanzjarji. Beda isu il-lob sa isu beda jsir iċ-ċentru tal-ħajja tiegħi bażikament. Minkejja li kellu telf u rebħ, Thomas isemmi kif kien ikun irid iżid is-somma li jkun rebaħ. Jekk nerbaħ 100 rid nerġa' nilagħbha kollha biex nerbaħ 500. Jekk nerġa' nerbaħ dik il-500 ukoll ma kontx inkun kuntent. Ġifieri dejjem irrid iktar. Ġifieri hemmhekk l-addiction tiegħi tisplodi bażikament. Din il-kilba waslitu biex ma bedix ilaħħaq mal-imħatri li beda jagħmel u daħal f'djun kbar. Però niftakar kien hemm xahar partikolari fejn kont labt ħafna, kollox isu beda jmur bil-kontra u spiċċajt li għandi dik xi 7,000 fl-aħħar tax-xahar. Qatt ma kien ġrat li din, ġifieri normalment jew pereżempju fl-aħħar tax-xahar għandu jtini 300 jew għandi inti 500, isu dak l-ilma kien jiġi l-kont fl-aħħar tax-xahar. Kien wara li spiċċa bla saqaf fuq rasu li Thomas intebaħ li għandu problema kbira. Darba partikolari li letteralment ma kellix fejn norqod għax il-familjari tiegħi bl-iskop li nagħmel xi ħaġa f'dan ir-rigward għalqu il-bieb. U ġifieri darba partikolari niftakar ma kellix fejn noqgħod, għattajt lejl l-isptar ta' parsit nistenna xi ħadd hemmhekk biex ikolli isu saqaf taħt rasi. Ġifieri dak naħseb kien li tqal lejl li kelli. U mbagħad kien żammni ħabib tiegħi u minn hemmhekk issa meta rajt il-bibien magħluqa fejn l-ewwel darba li rikorrejt għall-għajnuna. Niftakar kont ċempilt fuq il-number 1777. Dak kien isu l-ewwel kuntatt tiegħi għall-għajnuna. Bl-għajnuna tal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli, Thomas sab l-għajnuna meħtieġa u ilu kważi sena l-bogħod minn dan il-vizzju li kien ħadlu ħajtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.